Nilqakom għal programm ieħor politiku. Illum fl-istudio miegħi għandi personaġġ magħruf ħafna, nistgħu ngħidu, l-Onorevoli David Agius. Nilqak fil-programm tagħna. Menu David Agius hekk introduction żgħira tiegħek. Jiena isruħi bħala sa bniedem li fil-politika għal dawn l-aħħar, ma nafx, meta kont żgħir naħseb mbagħad kemm fl-iskola, kemm sixth form l-università fil-partit maġun fil-politika, fil-sens issa-li 20 sena fil-parlament, din il-5 leġislatura. Pero naħseb li bniedem u koll l-dwer, ġibħob namel l-affarijiet. Fil-kwiet ħafna drabi u koll għal-kem nider u jaraw. Pero namel ħafna xoll li jkun fil-kwiet ma diversi nies. Ovvjament, mizzawieċ, zixċi tfal, ovvjament l-lum kibru, għadda 18 u l-oħra 23, ġivin jistaw jifutaw. Alla ħaras ma jifutaw lex. Nħob l-sports, ġifiri mektajd li sibħin li kun għalik, u kiku per eżempju dan il-programm iku waqx l-loba futbol tal-Arsenal najdlek le. Ma tanċa tajja fena l-ħar. Tajja, ma l-ħar. Wiva. Nħob nara l-Arsenal ġivini, u għek. Il-pija, naħseb li bnidem li nħob li nis niprofa nejnom u koll biex l-ħajja taħħom tkun aħjar. U politika niprofa nużal dak l-iskop. Prezentament għandek il-kariga ta' Deputy Speaker. X'responsabilta fiha il-kariga? Ja, kariga interessanti ħafna wara l-aħħar elezzjoni sir Deputy Speaker u ngħid sodisfazzjon bil bejn żewġ naħat tal-Kamra x'inti biex tiġi elett bħala Deputy Speaker trid ikollok proponent u sekondat u jivvota l-Kamra kienet unanima xi ħaġa li ovvjament tagħtik sodisfazzjon. Hija moment fejn fil-karriera politika tiegħek inti ħad tkun fuq is-siġġu. Meta ovvjament ma jkunx hemm l-speaker jew f'ċertu ċirkostanzi tieħu over inti bħala Deputy Speaker u tmexxi s-seduta, tmexxi l-kumitati, tgħaddi ħafna mill-diskorsi tal-budget pereżempju, wara jkun hemm jitkellem il-Ministru tal-Finanzi, jitkellem il-Kap tal-Oppożizzjoni Prim Ministru, mbagħad seduti l-oħra ta' wara jiċċerjhom kollha Deputy Speaker. Tiltaqa' ma' ħafna personalitajiet partikolari anka l-ambasċaturi, eccetera, għax ikunu qed jiġu anka fil-Parlament. Dal-aħħar pereżempju kelli min European Assembly, żgħażagħ ukoll għaddejjin biex jitkellmu dwar l-Unjoni Ewropea u da kollu jsir fil-Parlament Malti. Jiena peress li fil-ħajja tiegħi kont whip. Kont viċi kap tal-parti tal-affarijiet tal-Parlament. Naħseb illum Deputy Speaker, naħseb kien pass dejjem pass wara li ħolli. Pass wieħed il-qudiem. Però bħala Deputy Speaker naħseb li huwa mument ukoll li anke tanalizza ftit waqt li tkun qiegħed bil-qed dak is-siġġu id-deputati x'qed jgħidu, min qed jgħid xiex, kif ukoll u tara ħafna affarijiet li meta tkun f'post partikolari Amerika ma tkunx qed tarhom. U semmejt ukoll li speċi kienet unanima d-deċiżjoni. Taħseb li huwa importanti illum għax fil-veta dal-ħar snin rajna jisu fil-ġliet, kemm fil-partiti, fil-gvern preżenti, f'kollox. U għenti jisak donna kuħed minn dawk il-ftit li b'xi motivi għal anki jisom il-laboristi jaċċettawk. Għalajlek għalix jiena nħobb dejjem nagħmel distinzjoni bejn il-persuna u l-ħsieb tal-persuna. Jiena qatt ma nattakka persuna partikolari u dak mhux fil-karattru tiegħi. Nattakka il-ħsieb ta' xi ħadd li qed jgħid xi ħaġa. Ġifiri, ejja nieħdu persuna partikolari, semmejnija ftit qabel dan il-programm, Dr. Alfred San. Jien ma Dr. Alfred San fil-ħsibiet tiegħu li kien kontra l-Ewropa, eccetera, ma konx naqbel, mhux l-ewwel darba. Pero meta kont fuq radio ġieli istidintu jiena l-programm miegħi, meta tlajt Brussels issa tkellimna u ddiskutejna u personali għal-persuna ma jkollok assolutament xejn. Il-Prim Ministru min jaf kemm jiena Roberta Bela fil-Parlament ngħidlu li dik mhux qed tajjeb, meta ma kont Deputy Speaker. Imma mbagħad ovvjament b'rispett
lejn il-persuna. U naħseb li anka programmi li għamilt kont diversi stazzjonijiet dejjem provajt nagħmel l-argument politiku. Imma qatt ma provajt nattakka l-persuna jew personali jew xammi fil-ħajja privata tiegħu, jiena dik il-politika għaddejjaqni dik ma naċċettajx. U nipprova dejjem ikun fatwali. Per eżempju, dal-aħħar kien hemm sitwazzjoni fuq il-pensjonijiet, Malcolm. U tal-wan u anka kulħadd provaw jgħidu li jiena għadt li fil-pensjonijiet fil-pensjoni hemm it-taxxa. Anki hemmhekk jiena ma jimpurtax billi jgħidu li imma wan, jiena nġibilhom imbagħad wara. Il-provi, ġifieri fil-pensjoni hemm it-taxxa. Għalkemm jien maċċek jiena il-pensjonanti m'għandhomx jiġu taxxati u dan argument irridu naqbduh dal-pajjiż, ġifieri jekk inti f'ħajtek tħabat, ħdimt Malcolm, u għandek il-flus il-bank. U tieħu forsi ftit imax jew xi ġers, għandek tala taxxa fuqhom. Jekk inti għandek il-pensjoni, fuq dik il-pensjoni għandek taqbad bit-taxxa wkoll. U ġibt provi ċari ta' nies li batuli dak li batilhom id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali li inti ħajna su daqshekk taxxa fl-aħħar tas-sena għandek daqshekk taxxa. Ma jien l-argument tiġa imma li nies qed nurihom, isma' mhux jiena qed ngħajjel lill-Ministru għax forsi għandu l-qmiż bajda jew le, jiena nħobb u din naħseb xi ħaġa li anke l-aborsi li ġew għandi biex jinqdew jew biex ngħinu f'xi ħaġa, jiena qatt ma nsaqsi xkunu l-politiku int, jiena ngħidli x'inhu l-każ tiegħek, jekk nista' ngħinek. Mhux hekk ikun. Jekk ma nistax. U naħseb li fil-ħajja politika tiegħi dik li provajt nagħmel ħanejlek għax illum anke jekk tgħin persuna li huwa tal-Partit Laburista jew ħobb il-Labour Party jew ħajvota Labour Party, ħaġa ma ġara xejn. It-tieni naħseb li dan fil-familja tiegħu għandu l-azzjonisti. Mhux hekk le ekku. Allura inti trid tkun bniedem li jafu l-prinċipji tiegħek x'inhuma. Jiena kien ġiġat jgħid li fuq l-abort, jien kontra l-abort, tista' tgħidli li trid jiena kontra. Niddiskutu. Mhux hekk le importanti. Huma b'saħħithom. Jiena għandi ngħid xi ħaġa anke il-Knisja. Ma jiena jafu x'jien, Kattoliku, Demokristjan, imma meta kelli ngħid isma' l-Knisja m'għandix tuża politiċi tal-Partit Laburista biex imorru fuq it-tsuntir, imorru fuq il-pulptu, jagħtu l-flus il-Knisja mill-fondi tal-passaporti biex ixallhom il-kopla biex imbagħad in-nies tivvota lill-kandidati tal-Partit Laburista u jdaħħlu d-divorzju jew idaħħlu l-abort f'pajjiż għalli għad-divorzju. Illum l-abort. In-nies tittifhem. Allura, in-nies tkun ċara ma' David Aġus taf fejn int nipprova ma' weġġan ħadd imma nipprova l-argumenti għaj nagħmlu. Wara tista' tgħid iktar minn 30 sena li qed ilek fil-politika. Għala taħseb li issa wasal iż-żmien li tipprova l-karriera tiegħek testendija għal MP fl-Ewropa. Iva. Din interessanti ħafna għaliex minn Malta u minn aspett lokali tmur għall aspett Ewropew kif ġrat, jew kif daħlet f'moħħi. Ma ħanibdew minn hawn. Jiena 20 sena ilu kont fil-Kunsill Lokali wkoll. Ta' ħattart. U 2001. U allura meta kont fil-Kunsill kiena ħafna nies u qalu li soħroġ l-elezzjoni ġenerali, ta'. U jiena għattilhom u għadni żgħir u le. U ma insomma konfinċewni u ħanmu ħattart. U ħriġ dor tad-darba oħra ħattartek mhux darba darbtejn u kont ġejt elett 2003. Mbagħad għawlu li issa ħadd insina la tħall fil-Parlament jew mill-Kunsill ħattar u naħseb li ma kienx il-każ għaliex ħriġt elezzjoni 2003, 2008, 2013, 2017, 2022 għal grazzi ħanen Alla dejjem ġejt elett u anka ġieli ġejt elett minn żewġ distretti wkoll. In the meantime, jiena kont ukoll dejjem ħdimt fil-partit f'żewġ setturi partikolari. Dak tal-ħaddiema, jiena kont President ta' Solidarjetà ħaddiema tal-partit u rajt li il-moviment jikber bil-mod warajja Van Castillo u oħrajn. Però wkoll jiena kont Viċi President u għadni sal-lum Viċi President tal-ħaddiema Demokristjani tal-Partit Popolari Ewropew. U f'Marzu li għadda erġaj ġejt elett bl-ikbar ammont ta' voti mill-ħaddiema u rappreżentanti tagħhom kollha tal-Ewropa. Il-President huwa Ġermaniż li dak votajnilu per se, u mbagħad għall-Viċi Presidenza hemm jiena u hemm oħrajn. U allura minn dak il-ħin, minn dak iż-żmien,
bdew jiġu messaġġi isma' issa tista' tikkonsidra toħroġ għall-Ewropa. Kien hemm aspetti ieħor ukoll, jiena kif taf inti ħdimt taħt Simon Busutti, taħt Lorenz Gonzi, taħt Stefano Gadami, però f'daw l-20 sena, però wkoll taħt Adrian Delija, wkoll viċi kap fi żmien Adrian Delija, llum ovvjament il-kap Bernard Grech. U naħseb numru ta' nies viċin Adrian Delija wkoll ħeġġewni biex noħroġ. U allura naħseb li il-Partit Nazzjonalista għandu target li qal il-kap tal-Partit Bernard Grech li jrid jilħaq u jiena xtaqt li nkun unejn f'dak it-target. Li jkun li l-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew sena oħra, ġifieri naf li fadal sena. Ma taħseb qabel sew għal l-elezzjoni sena d-dieħla nikkontesta biex il-Partit Nazzjonalista tella t-tielet siġġu. Diffiċli jew mhix diffiċli. Malcolm, naħseb li hija possibbli. Il-Partit Nazzjonalista 4 snin ilu sa fl-elezzjoni kien hemm 5, tilef fit-tielet siġġu għal bejn wieħed u ieħor 5,000 vot. Jiġifieri issa jridu naraw x'differenza ħajsir sa sena oħra, ġifieri jekk il-Partit Laburista jnaqqas jew il-Partit Nazzjonalista jżid u dak il-5,000 jimxu lejn il-Partit Nazzjonalista, allura jkollna l-opportunità wkoll intellaw it-tielet siġġu. Semmejt ukoll illum ovvjament huwa jum il-ħaddiem, forsi nsemmu xi ħaġa żgħira. Taħseb li llum il-ġurnata tal-ħaddiem fil-verità qiegħed aħjar jew għax jien almenu man-nies li nintaqa' il-paga mhix isservi l-ħafna nies, naħseb għawoli tal-ħajja sfrenat. U donnu anke mir-rapporti li ħarġu bniedem single li għandu paga mhux tista' tgħid ta' 21,000 fis-sena ma jaffordi għax tal-bank laqqas itieħlhom. Fadil taħseb li l-ħaddiem fil-verità llum qegħdin suppost taħt il-partit tal-ħaddiem aħna, imma qed ikun mejjun vera l-ħaddiem jew ġej skjaf kważi. Ara, Malcolm, jekk jridu nkunu ċari f'dak li ġie f'pajjiżna, hemm min mar tajjeb, hemm min kien lejn naħat isfel u mexa l fuq, però hemm min mar lura wkoll. U hemm min baqa' fejn kien u allura tibqa' fejn kien ifisser li nżelt l-isfel ħabba l-għoli tal-ħajja. Ekku. L-għoli tal-ħajja hija xi ħaġa li mhux nazzjonalisti jgħidilek, tħossha. Kulħadd jgħidilek. Issa hemm way kif inti tipprova iżomm jiena naħseb li hemm u aħna għadna kif. Waħda mill-affarijiet hija li aħna għandna ħafna affarijiet importati. Jekk għandek ħafna affarijiet importati, inti tittejn mela l-importatur biex it-transport cost tagħhomlu. Jekk inti l-gvern flok jagħti 80 miljun lil tal-Vital Star Stewart, jaqbad 40 miljun minnhom u jtihom l-importaturi, żgur l-prezzijiet ikunu irħas mill-jum għallum. Il-bdiewa sajjeda r-raħala tagħna. Jekk ngħinuhom iktar milli qed ngħinuhom illum, jiena ċert li l-prodott tagħhom ħajkun jista' jżomm livell u l-prezzijiet irħas. U allura naħseb li hemm x'tagħmel, imma naħseb li dan il-gvern illum naħseb telef ftit dik il-ruħ soċjali. Il-ruħ soċjali li kellu anke l-fatt li inti minn tixett tikkrea jobs ta' ċertu livellu ta' ċertu kwalità, daħħar 10 snin, inti tgħidli Malcolm ma kienx hawn settur ekonomiku ġdid bħal gaming li inti tattira u jkollok pagi għolin, mela jekk inti mhux qed ikollok pagi għolin inti ħadd tmur mal-gvern. Fil-fatt cheap labor qed nattiraw. Allura naħseb li hawnhekk fejn iva l-Partit Laburista naħseb telef. Kellu jagħmel press conference biex ifakkarna li hu l-Partit tal-ħaddiem, immaġina. U jiena naħseb li llum il-Partit Nazzjonalista li qed jitkellem pereżempju f'isem il-ħaddiema tal-Air Malta Malcolm. Għandu jkun il-Partit Nazzjonalista li jitkellem għalihom. Meta l-Air Malta waqqafa Partit Laburista kien jgħajjarna ħafna lill-Nazzjonalisti dwar l-Air Malta u llum meta kellna ministri jgħidulna li jixtiequ jaraw l-ajruplan tal-Air Malta jtir minn fejn, minn New York, sa ma fejn. Imma, u llum jkun il-Partit Laburista stess li jgħala l-Air Malta, ħadem tal-Air Malta se jagħmlu. Hemm il-fuq minn 300 familja ħaddiema. X'ser jagħmlu hemm minħall early retirement. U x'se jagħmel dan? Għandek il-nurses u l-midwives. Jew possibbli ġo dan il-pajjiż għandek settur ta' nies li qed jagħmlu l-ġid. Mhux jekk alla ħares mawxu ma fil-vera, ovvjament. Daw qabel siċċurilu tlift il-missieri ma kien l-isptar. Il-ker, l-imħabba, li taw, dawn in-nurses li qatt ma rajthom f'ħajti jiena ħlif, ovvjament għax kien hemm missieri u mort inkredibbli. U mbagħad tiġġalhom jippruvaw jieklu trab tal-art
biex iżidilhom jew il-paga u l-kundizzjoni tagħhom u tajjar ukoll imbagħad lil min timexxihom għax Paul Patch tgħid kemm qala u tgħid kemm ajruh ma jiġifieri tajjar persuna. L-unika naħseb union li mhux mixtrija llum il-ġurnata. Meta tibda tisma' ċertu affarijiet, tibda imma ċert jiġu dan il-pajjiż kulħadd jingħata lem u jingħata law u mixtrilaw. Mhux hekk. Jiena ngħid ukoll il-ħaddiema għandhom il-unions tagħhom li rridu naraw x'qed jiġu dan il-pajjiż fejn għall-General Workers Union li kienet tkun il-vuċi u t-tarka tal-ħaddiema. Jiena meta stidinnihom din il-ġimgħa l-imsieħba soċjali biex jitkellmu mal-Partit Nazzjonalista u tibda tisma' anke diversi setturi u oqsma tal-ħajja tal-ħaddiem min iħaddem, kulħadd jibda jgħidlek varjazzjonijiet ta' affarijiet, melkib tibda tgħid oj x'qed jiġi dan il-pajjiż. U naħseb li anke hawnhekk iridu naraw li il-valuri u l-prinċipji tagħna ma nitilfuhomx. Qegħdin nitilfuhom melkim ta'. Le bla dubju. Ma jistax ikun li il-ħaddiem illu ma jistax jitkellem. Għaliex jgħidu? M'intix kontent bi? Etlaq. Issa nġib bl-irħis. Jekk inti tgħidlu sma' jien meta ħażini. Kwiet, il-grazza l-Alla li għandek xogħol. U naħseb li dawn huma affarijiet li jekk inti għandek prinċipji, jekk inti għandek il-valuri ma tistax tħallihom għaddejjin jisu xejn, mhux xejn. Di tiġri wkoll bħalma semmejt inti fl-Air Malta. Mela neħħejna n-nies f'kondizzjonijiet tajbin li kienu ilhom qegħdin hemmhekk 30 sena biex nagħlquha. Sa niftħu oħra ġdida, il-kondizzjoni x'ħajkunu daw. Probabbilment cheap labor. Ħanajdlek. Uħud minnu ħanajdu mhux kollha. Ħanajdlek il-problema hija di. Dan huwa gvern li fej forsi kellna gvernitori ta' Partit Laburista li kienu jitkellmu u forsi naħslu f'affarijiet, pereżempju f'dan il-pajjiż wasanna biex il-prim imħallef kien magħżul bil jew bdejn iż-żewġ u konna bdejna bil-ħażin kollu li kien hemm dak iż-żmien ukoll, imma bdejna naslu. Illum titmur fil-Parlament u tgħidlu nitkellmu dwar l-Air Malta. Jgħidlek le l-ewwel nitkellem mal-Unjoni Ewropea. Nikkonkludi. U bat niġi nitkellem. Skusi, x'tiġi tagħmel? Jekk inti tmur titkellem mal wara li ħala taħin. Magħna, jiena ngħid ejja poġġu madwar mejda. Fil-magħluq jekk hemm bżonn ma ġara xejn. Imma lil ħaddiema ngħidulhom iva aħna morna tkellimna. Il-gvern iva nsarħulkom raskom hija tfitri trajba jew mhuwiex. Ħanoħodlok ħaġa oħra li tkellimna waħda biex tifhem il-ħaddiema llum il-kostruzzjoni. Kellna l-Jean-Paul Sofia telef ħajtu. Aħna tnajdu flimkien mal-omm. Isma' ejja nagħmlu inkjesta. Anke aħna semmejna kemm il-darba. Pubblika. Il-gvern hemm l-inkjesta maġisterjali. Għamilna domanda parlamentari. Taf kemm l-inkjesta maġisterjali għada pendenti għada qed tistenna ġo dan il-pajjiż? 1800. Emberi għalla. U qed jgħidilna u ledaw jaġlu. Xiġifieri? Ejja nagħmlu mela inkjesta pubblika. Xanat nebda tajt imma Melkim, tajt imma għalfejn il-gvern, x'raġuni hemm biex il-gvern ma jagħmilx inkjesta pubblika. Le, għatil ħajja innoċenti. Għandek moħħ. L-art tal-gvern, biex nibdew. Permessi, ħarġu mhux il-gvern, mhux awtorità tal-gvern. Mhux hekk. Kien hemm xi perita. Supposta da xogħol mal-gvern u kien qed tagħmel. Jekk kien hemm xi perita li wieħed irid jattila. Jekk kien hemm forsi xi soħraj li wieħed jattila. Xi skuża wieħed jista' jkun. Tidher ċara naħseb bil il-problema ġo dan il-pajjiż hija li mbagħad ikollok fejn titkellem u xi ħadd għandu juża l-istazzjon nazzjonali pereżempju għandhom qegħdin hawnhekk mod privat. L-istazzjon nazzjonali xi tkellem fuq di. Qabel kien ikollok programm xaraban u wieħed kien jitkellem, qabel kien ikollok numru ta' diskussjoni. X'għandek fuq x'għandi tal-istat? Xejn, assolutament xejn. Illum tirbaħ il-kawżi fil-PBS bħala Partit Nazzjonalista nirbħuhomlu u xorta jibqgħu ikun hemm situazzjoni ara għaxina il-kellim tal-Partit Nazzjonalista dwar il-politika soċjali. Ara għad xi darba smajtni fuq il-PBS fl-aħbarijiet. Jiena deputy speaker. Ara għad xi darba għaliex kollox maħdum għand il-gvern. Jibqgħu jgħallek ħallek Melkim. Le, qed tiġri ma' kulħadd voldi mhux miegħek biss. Miegħi biss eżempju xawjien issa. Le, jiena nkajjem voldi. Jiena għamilt analiżi. B'eċċezzjoni ta' darba l-aħħar snin jiena darba biss kont mistieden. Xejn, mhux hekk. Sejn anke nazzjonalisti taf ġieli kritikajthom mhux darba u tnejn u hekk għandu jkun, imma lejlhom ma tistax. Imma il-problema Melkim hija di li naħseb li meta inti qiegħed fl-istazzjon nazzjonali. Żgur tkun suppost għal kulħadd. Kulħadd. Mhux hekk. Tisma' il-veduti
tal-Partit Nazzjonalista, tal-Partit Laburista, tal-ADPD, Ta' kulħadd. ta' kulħadd, għaliex le. Mbagħad in-nies tażel. Mhux hekk. Li l-fatt li mhux qed iħalluk tażel istidinhom. Hija tal-biża. Hija gravi, għax imbagħad tibda tgħid. Imma anka ġo l-istazzjon nazzjonali kulħadd jew ħafna jew iridu jqogħdu attenti jew inkella miġbudilhom l-ispaga Le, mhux hekk. minn x'imkien. Mela, bla dubju daw l-aħħar ftit snin kienu daqsxejn turbolenti fil-politika tagħna, kellu jirreżenja Joseph Muscat, kellna reżenja ta' Rosien Kutajjar ftit ilu, skandlu wieħed wara l-ieħor, u fl-istess ħin ukoll anke tmexxija tal-PN kellha varji tibdiliet. Taħseb però l-PN illum qabad daqsxejn triq reġa' tajba biex ikun alternattiva. Ara, jiena iddeċidejt li nitlob il-partit biex ikkunsidrani għal kandidat għall-Ewropa qisu frar li għadda bejn wieħed u ieħor. Minn dakinhar jien kont għaddi m'iniex konvint li hemm l-aġna fih dan il-partit li tistgħu nimxu il-qudiem u allura għalhekk tfajt u rrid li l-partit li jikkonsidra ismi biex nibda nara kif nibbriġġa numru ta' nies ma' xulxin. Però mbagħad naħseb iċ-change li għamel il-Partit Nazzjonalista kien meta ħarġet id-deċiżjoni tal-qorti relatata mal-Stewart u l-Vitals. Li kien bdija Adrian Delija, kompli Adrian Delija, rebaħa Adrian Delija bħala ex-kap tal-partit u l-lum bħala deputat, u il-Partit Nazzjonalista Tru Bernard Grek u l-kumplament kollu tad-deputati uffiċjali li ta' il-krettu kollu li Adrian Delija u ħadem miegħu biex jispjega biex in-nies infemmuhom x'inhi din il-kawża. Minn hemm naħseb jiena bdiet u mbagħad ripple effect tal-affarijiet l-oħra. Fodilenti tal-Vitals kif semmejt għax kelli domanda kważi minn ftit ieħor, kien jisu turning point tal-Partit Nazzjonalista li donnu nduna fl-aħħar li jekk mhux ħajaħdem flimkien. Ekku. U naħseb sab l-okkażjoni. U naħseb sab okkażjoni li irnexxielu ikollu raġun fuqha. Jiġifieri bħalma kellna raġun għax irbaħna l-kawża kontra l-PBS, bħalma rbaħna dwar il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Però din tal-Vitals għal naħseb ġiet f'mument fejn il-Partit Nazzjonalista kienet jirbaħ numru ta' affarijiet, imma din kienet kull minu. Fejn imma nisbew jgħidu, mela veru l-Partit Nazzjonalista mhux dejjem negattiv, mhux dejjem ħażin, mela issa naraw lil Bernard Grek u Adrian Delija flimkien, mela issa din naraw li l-Partit Nazzjonalista kulħadd maqgħud u iva naħseb li hawnhekk b'mod konkret qegħdin naraw li l-Partit Nazzjonalista jaħdem ħafna iktar flimkien. Mhux biżżejjed, irġew ċirkustanzi f'dan il-mument. Inti semmejthom. Iċ-ċets ta' Rosien Kutajjar, il-problemi li għandu bħalissa fil-Labour Party, numru ta' deċiżjoni tuħa u koll li ħal Partit Laburista fosthom li jintavola li qiegħed fuq il-mejda tal-Kamra klawsola biex iddaħħal abort f'pajjiżna. Fejn hemmhekk il-Partit Nazzjonalista wkoll kulħadd unanimu tkellem fil-Parlament, kollha kemm aħna tkellimna fil-Parlament kontra li jidħol l-abort f'pajjiżna. U naħseb allura dawn iċ-ċirkustanzi kollha dew iwasslu biex in-nies tibda tgħid imma iva tal-Nazzjonalisti nista' nismagħhom issa, ħa nisma' x'qegħdin jgħidu għaliex fuq l-abort naħseb għandhom raġun. Fuq tal-PBS għandhom raġun, fuq il-kontijiet tad-dawlu l-ilma u s-ser għandhom raġun, issa tal-Vitals. U donnu qabel kontu titkellmu jisu mingħajr ma kien hemm il-profi black on white. Illum issa jisu għadin hemm. Kemm kienu qalulu li mar bil-kaxxi tal-pizza? Vojta, illum dawk. Qed juruna li fil-każ tal-Vitals hemm u Stewart hemm dawn iċ-ċirkustanzi kollha fejn. Jiena ħobb inġib, meta tara s-sentenza, ġifieri tal-imħallef de Pasquale, tibda tgħid dan kien maħsub minn qabel. Qabel ma saret. Maħsuba biex jagħmlu l-frodi. Waqt li qed jagħmlu u anke wara għaliex tal-iskantament, ġifieri il-Partit Laburista fil-Gvern iddeċieda li jekk jiġi xi ħaġa fil-pajjiż u dan il-kontratt kellu jaqa' intuhom 100 miljun. Il-Vitals u mhux hekk. Il-deal, Mala, mhux hekk. U allura naħseb fejn in-nies bdiet tirrealizza li tajt ara, jien kont nekritikom il-Partit Nazzjonalista, kienu jiġġieldu bejniethom. Naħseb li dik issa telqet. Kont nekritikom il-Partit Nazzjonalista, għax m'għandhomx ħsibijiet. Il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista jekk tibda taraħ u tibda tiflih, hemm ħafna ħsibijiet. Kien hemm naħseb fil-fatt l-ikbar problema li kienet il-ġlied interni, aktar milli U naħseb li llum anke meta affarijiet żgħar mhux għandna affarijiet kbar,
imma tkun bħal bieraħ bil-kirkara flimkien fil-ħodu tara l-Adrian, il-Kap, il-Beppe, kollha flimkien. Kollha naraw il-logħba futbol tal-FA Cup. Aħna. Il-kirkara rebħu, xlok ma rebħux. Imma kien hemm Janice, kien hemm jiena, kien hemm Justin, kien hemm Beppe, kien hemm Adrian, flimkien ħadna ritrat. Ma u din, u tħossna. Labour Party għandu din il-problema. Dal-aħħar jekk tinnota, numru ta' deputati laburisti ma tarhom imkien. Jiena dor ħafna fil-Easter fil-ġimgħa kbira. Kważi ma tarom, għalfej. Dik ġratinna l-idna, kważi kontest toħroġ. Tibda tajt imman nisħa jgħabdu li fuq di. Illum jek jara l-labur, tibda tajdu, taċċezz il-ħinizrijiet, inti tamilom u koll. Bel ma tal-Stewart, ħatkomplu tom 80 miljon, u nis jitkelmu, l-abort int favur tijaw. U għallura għandek deputati laburisti l-lum li tħossuhom, u anka membri parlamentari Ewropew fajmejed, tħossuhom li rridu jiddefendu. Xi ħaġa li hija indefensibbli. Le, hekk don ma tiġi. Kont istenna però aħjar mill-Prim Ministru Robert Abela wara li talaq Joseph Muscat għax donnu meta talaq wieħed ħafna affarijiet li ħajibdel fejn hemm bżonn. Però jien onestament qed naraħ is-sitwazzjoni ħafna minn qabel. Mela, ċertu affarijiet Robert Abela biddilhom. Jiġifieri kien hemm ċertu affarijiet li huma ħżina ħafna u li Robert Abela irnexxielu ibiddilhom. Dika irridu ntuħ il-krettu tagħha. Però f'affarijiet oħrajn naħseb li bħalek kien inħoss li seta' għamel u jista' jagħmel ħafna ħjar. Jiena naħseb għandna ċertu pożizzjonijiet fil-pajjiż li għandna naraw kif naslu biqbil bejn iż-żewġ naħat. Għandna naraw kif dan il-pajjiż jieħu deċiżjonijiet biftejn bejn iż-żewġ naħat, semmejtlek tal-Ermalta, semmejtlek tal-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Semmejtlek dan il-problema li għandna llum tal-fajt Stewart. Ibba tal-Kap, ibba tal-Adrian. Poġġu bil-qiegħda, ejja naraw kif ħanimxu l-qudiem. ċertu ħatrit pubbliċi. Kenna l-fejd nibqgħu nafsu li bil-forzi tkun hemm dak il-persuna f'dik il-pożizzjoni. Sa il-Partit Nazzjonalista meta kien anka f'ċirkustanzi diffiċli għażel president ta' dan il-pajjiż, persuna li kien ikkontesta mal-Labour Party bħala kap għal-Partit Laburista u dan Robert jafu għax kien l-istess missieru li jintażel minn nazzjonalisti ta' iż-żmien biex inġibu laqda nazzjonali ta' iż-żmien bagħta l-Partit Nazzjonalista xi ftit jew wisq. U mela ma bagħtiex xtajn kien hemm min xtaq li jkun xi ħadd mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista u żgur li kien hemm. Imma prova dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista jagħti messaġġ. Illum daw il-messaġġi huma mkien. U allura jiena naħseb minn Robert Abela, naħseb hemm affarijiet li dak li għamel Joseph Muscat sa ċertu punt mhumiex hemm, però naħseb li b'mod ekonomiku, b'mod soċjali, m'hemmx dak il-feeling li kien hemm fi żmien Joseph Muscat. Fl-aħħar survey politiku kien hemm 3 fuq xulxin ta' Times, Malta Today u ta' Marmara. Donna tista' tgħid 3 li huma u rew l-Labour Party beda jnaqqas. U naqqas radikalment, voldi kien hemm naqqas b'25,000 minn b'13 imma hemmhekk qegħdin. L-ewwel darba wkoll li iż-żgħażagħ ta' eta żgħira ishom m'għadhomx daqshekk maġġoranza għall-Partit Laburista kif kienu sa ftit xhur ilu. X'taħseb qed iwassal għal dan u l-Partit Nazzjonalista jaħdem biżżejjed biex l-iż-żgħażagħ li fl-aħħar mill-aħħar daw huma ċ-ċittadini tagħna jattirhom leh biex jaħdmu u jagħtu kontribut. Iż-żgħażagħ huma diffikultà enormi għal politiċi llum. Għaliex jiena nemmen li l-ebda żagħżugħ jew ftit miż-żgħażagħ li ħajaqbdu jgħidu isma' missieri u ammi jivvutaw X, jien sa nivvota bħalhom. No way. Xi ħaġa tajba. Xi ħaġa tajba. Mela allura illum anke tul l-università. Kien hemm elezzjoni issa tal-aħħar ġranet. Ejja, rajt ħaġa. Fejn kien hemm l-elezzjoni għal KSU, kien hemm il-kandidati tal-SDM, ma kienx hemm kandidati tal-Pals, mela il-Pals viċin il-Labour, l-SDM viċin il-Partit Nazzjonalista. Mela kien hemm il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista ħana mlulhom hekk tal-SDM. Tal-Labour ma ħarġux għalija, għax kienu ħajt il-fuqha, allura ma ħarġux. Demokratiċi diġi ħafna. Ħalli għadik. Allura hemmhekk turi wkoll anke kemm il-Partit Nazzjonalista qed jibża miż-żgħażagħ li ma jtihomx dik l-opportunità li jmorru jivvutaw. Però kien hemm żagħżugħ. Insellimlu minn Awriolo.
li ħareġ indipendenti għal dak il-numru ta' elezzjonijiet, u ma' first past the post. U b'għal ftit voti 49.450. ċuċa zaħira. Irna xilu jirbaħ. Il-kontestant tal-SDM. Sajna naf il-missiru Ivan Riolo, naf familjaw kemmu ma tajba, u nieħu pjaċir li nara li dawn jinvolvi ruħhom fil-politika. Il-problema tija hija li irridu naraw kif il-partiti dak li ħana seħulhom il-kbar jew tradizzjonali ser ikunu hemm biex jifmu x'iridu żgħażagħ mill-politika u fejn naslu. Iġifieri jiena nifhem li hemm min interessat fil-politika għax ma kienx joħroġ. U ma kienx kan hemm min jivvutalu, però min-naħa l-oħra jiena nifhem li hemm l-SDM u għaddejja b'numru ta' attivitajiet tagħha u tajjeb u tibqa' tagħmilhom, però l-pals ma kienx hemm. U allura jiena ngħid x'qed jiġi fil-pajjiż. Jiena naħseb hemm numru ta' żgħażagħ li huma diżillużi minn ċertu politiċi. Mhux hekk kważi mbottawluhom lura b'mod oħra li jixtiequ politika ġdida u nadifa. Is-soluzzjoni fl-opinjoni tiegħi hija li l-Partit Nazzjonalista qed jipprova juża u anke dak is-servi li semmejt inti beda juri li mhux aħna li forsi jenna fil-politika ninqataw il-barra, anzi, aħna rridu nkunu hemm biex nagħtu l-esperjenza tagħna lil min ġej ġdid. U l-Partit Nazzjonalista beda lil dak minn numru ta' kandidati li issa saru deputati fil-Partit Nazzjonalista illum qegħdin fil-Parlament intuhom l-esperjenza tagħna ħanawdlok każ. Jiena qiegħed fil-Public Accounts Committee, fil-PAC. Miegħi hemm tlieta oħra li huma ġodda. Sanajtek għalfejn, aħna tlieta qegħdin fil-kumitat, imma għandna persuni oħrajn li huma jisom riserva biex tifhem ma jkunx jista' jiġi. Mela hemm jien, Chairman Derin Karabot, ġdid, għadu żgħir, Graham Bencini, ġdid, għadu żgħir, hemm Rebecca Borch li wkoll ġdida, eletta d-darba u hemm Market Nisamut ukoll ġdid. Mela miegħi mal-esperjenza tiegħi 20 sena fil-Parlament, whip, viċi kap tal-affarijiet tal-Parlament u llum Deputy Speaker, għandi 4 ġodda. Li nitkellmu jiena nifhem minnhom huma jitkellmu, imma llum fil-PAC min jarana li qed naħdmu bil-għaqal bi-strateġija dajjat u xejn, nagħmlu mistoqsijiet tagħna preparati minn qabel, nafu min u kif u għaliex. Għaliex hemm il-kollaborazzjoni. U meta jibdew jaraw iż-żgħażagħ li żgħażagħ oħrajn qed jirnexxu, issa l-Partit Nazzjonalista għandu bħala direttur informazzjoni tiegħu lil-Laron ġdid ukoll żagħżugħ. U allura meta illum għandna segretarju ġenerali tal-partit għadu żgħir ukoll Michael Piccinino, ġifieri jien qed ngħid għandna bżonn il-Partit Nazzjonalista u hemm fejn irridu nkomplu nżidu. Indaħlu dem ġdid, speċjalment fil-Kunsilli Lokali li ġejjin. Speċjalment issa nibdew nrawmu nies oħrajn anke f'numru ta' karigi oħra fil-partit. Biex mhux jieħdu over just għaliex jieħdu over mingħand oħrajn, imma baġna ta' esperjenza ma' minnu ġdid, jibda jidher il-Partit Nazzjonalista. Mhux imma mingħajr ma jkollhom il-valuri, mhux imma mingħajr ma jifhmu li l-politika tfisser sagrifiċċju, mhux imma mingħajr ma żgħażagħ jifhmu li inti biex tkun fil-politika tirrinunzja ċertu affarijiet oħrajn li ma tistax issir sinjur fil-politika mill-lum għal-għada. Kif fil-fatt qed jiġri ma' numru ta' żgħażagħ illum il-ġurnata qas ħarġu mill-università, diġà tawhom xogħlijiet. Mhux hekk. Li mhux suppost ħadu u daw pagi enormi. Li aħna ma nistax ikun li jkollok inti fil-Partit Laburista nies li jiddikjaraw li jien ħanamel bħal ħadd ieħor nitħanżer. Għaliex imbagħad nibdew jgħidu ma jinex nidħolna fil-politika. Tidħol fil-politika xiva x'għandna bżonn li nrawmu dem ġdid nies ta' viżjoni, nies ta' prinċipji. Jiena kont fil-Mini European Assembly. Semmejtielek. Żgħażagħ 16, 17, 18 years old. Maltin, kien hemm ukoll barranin u tkellmt ma' 3-4 żgħażagħ imithom fil-politika titħajru. Nitħajjar imma min fiħa taqbad tibda kif. U hemm bżonn nirrawmu żgħażagħ tagħna fil-politika fis-sens li x-xogħol tagħna llum huwa li jien pereżempju noħroġ għall-Parlament Ewropew. Imma miegħi ikolli numru ta' żgħażagħ li ħirġin għall-Kunsill Lokali u nitrejnu. U bekk imbagħad żgħażagħ oħra jibdew iħajru żgħażagħ oħra u bekk il-Partit Nazzjonalista naħseb ikun jista' jimxi l-quddiem. Ekku, issa naqbżu daqsxejn fuq l-Unjoni Ewropea. Dawn l-aħħar xhur ukoll intlaqtet minn skandli kbar fosthom tal-Qatargate. Taħseb li hu qed tagħmel biżżejjed kontra l-korruzzjoni u trasparenza għax aħna ovvjament nħossu ta' Malta x'ngħixu Malta, imma meta tara ċertu affarijiet li jiġru wkoll fuq livell Ewropew ukoll hemm x'terranġa naqra mhux ħażin.
l-allegazzjonijiet inkwetawni. Kemm Malta, u anke ovvjament fl-Unjoni Ewropea. Naħseb li l-Unjoni Ewropea trid tieħu naqra ridni f'idejha u tajt isma' jiena x'kont qed nagħmel f'da settur. X'kelli li kienet jaħdem biex ninnota x'qed jiġri u x'mhux kienu qed jaħdmu l-istrutturi tiegħi jew le. U naħseb li għandna numru ta' istituzzjonijiet partikolari fl-Unjoni Ewropea u anka jiena ngħid kemm il-Kummissjoni manka l-Parlament. Naħseb dan kien red light li xalilhom. U bħalma inti l-Unjoni Ewropea u anke istituzzjoni oħra jmorru fid-diversi pajjiżi u jagħmlu lenti fuq Malta, fuq fuq il-korruzzjoni tagħkom kif inhi, rule of law tagħkom kif inhi. Hemm bżonn jagħmluha fuqhom ukoll. U jiena naħseb li dan huwa tajjeb. Dan huwa tajjeb. Forsi kellu għalfejn jiġri dan biex dawn l-affarijiet seħħu. Nispera li ma kellux għalfejn jiġri dan. Imma naħseb li din xprunat. Issa kif ħajġu dawn l-affarijiet ser jiġri kif u kome. Naħseb li irridu naraw naqra trasparenza u regolamenti anka tal-Unjoni Ewropea u naraw anka jekk hemm xi ntħil minn pajjiżi terzi biex influenzaw lil dak u lil ieħor. Għaliex naħseb fejn hemm il-bniedem jista' jkun hemm il-korruzzjoni, ovvjament. Ħalli ma ngħidx hemm il-korruzzjoni, imma għalfejn hemm il-qrar. Kristu għamel il-qrar għax aħna umani u nistgħu niżbaljaw. Però inti tippreveni ċertu affarijiet u nemmen l-Unjoni Ewropea għandha u trid tippreveni ċertu affarijiet. Mela, f'ħafna pajjiżi wkoll fl-Ewropa qed isiru protesti kbar. Min għax ħadd iżdiedlu l-età tal-pensjoni, min għax hemm għoli tal-ħajja mhux għax Malta m'hawnx, però donnu huwa kelli unions ħafna minnhom qegħdin komdi bil-ġobbijiet tagħhom u t-tenders li jieħdu mill-gvern. Taħseb hekk il-mexxejja tal-Ewropa mhux ħajsimgħu il-poplu għalmenu dik il-fazzjoni l-lum da sew ta' miljuni ta' nies fl-Ewropa li qed jesperjenzaw jew il-faqar jew mhux ilaħqu mal-basic needs tagħhom jista' jkun li jkun iktar bħal Brexit il-qudiem. Ara Malcolm, il-Brexit jekk tinnota ftit u tanalizza li tiġi fl-Ingilterra, dawk li votaw biex joħorġu mhumiex daqshekk kuntenti llum li ħarġu. Ġifieri anke fl-Ingilterra għandek is-sitwazzjoni li mhix daqstant. Għaliex? Għaliex hekk inti ħriġ mill-Unjoni Ewropea, daw il-problemi li semmejt qoli tal-ħajja, pensjonijiet, diffikultajiet oħrajn, inti xorta trid tiffaċċjhom. Issa jekk tiffaċċjhom ma' grupp kbir, jista' jkun li forsi dik l-impatt ikun iktar baxx. Ġifieri pereżempju il-fatt li l-Unjoni Ewropea għandha biljuni tal-RRF biex tkun tista' tgħin biċ-ċertu kundizzjonijiet f'kull pajjiż Ewropew tnaqqashom, jista' jkun li veru jkollok ċirkustanzi jibsa, aħna ma dinniex jibsa biex il-pensjoni tagħna tal-għajnija. Mażgura. Tal-għajnija 65. Kenna il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jieħu ċertu miżuri, tkellimna, iddialogajna, u wasanna. Issa, ħaddieħor jagħmel bħalma minn aħna. Issa inti tinsiex għandek ċertu deċiżjoni tieħodhom il-pajjiż. Imma għandek oħrajn li jista' jekk l-Unjoni Ewropea taħdem flimkien, l-impatt jista' jkun pereżempju il-mediċini. Jista' wkoll naħdmu flimkien fl-Unjoni Ewropea biex illum jekk għandek mediċini jew skarsi jew diffiċli u għoljien jew Malta ċokontana ma tal-Ġermanja hekk naqdu nġibu prezz aħjar. Nistgħu naħdmu flimkien bħala pajjiż tal-Unjoni Ewropea biex inġibu prezzijiet aħjar. Jiena naħseb li iva, imma allura ma naħsibx li tkun is-soluzzjoni li toħroġ mill-Unjoni Ewropea, irdu nagħmlu Unjoni Ewropea li taħdem aħjar. Kif ħa taħdem aħjar? Hemm fejn. Issa uriet li jekk tagħmel pakketti tajbin biex il-pajjiż jużawhom fuq osma partikolari, kellna s-sitwazzjoni tal-COVID rajna li kieku aħna ma konniex parti mill-Unjoni Ewropea,
X'konna ħanamlu ħabba l-injections, konna ħankun waħedna, iva jew le. Però dak ukoll żammeħ sigriet, Forsi żdabba nkunu nafu. X'darba forsi nkunu nafu x'jagħmlu. Mistoqsija parlamentari dwaru u nkunu nafu. Mela, problema wkoll li tista' tgħid għal l-aħħar sena fid-dinja kollha mhux Malta hija l-gwerra tal-Ukrajna u r-Russja. Jidher li l-Ewropa, mhux jidher insomma, l-Ewropa u l-Amerika ħarġu b'numru ta' sanzjonijiet biex minn għalihom ir-Russja tkun tista' forsi ċċedi daqsxejn u forsi wkoll anke ekonomikament tmur ħażin, però jidher li wara sena ma ġara xejn minn dan, anzi fl-Ewropa jidher li kien hawn inflazzjoni kbira u di. Issa l-istendisa tal-Unjoni Ewropea qiegħda li nibqgħu niffinanzjaw l-armamenti lill-Ukrajna u donnu l-kelma paċi. Donnu fuq il-prinċipju li twaqfet li u fuq fl-aħħar mill-aħħar m'għadniex insemmuhom. Taħseb li jekk ħanibqgħu sejrin jekk ħanbagħtu iktar fl-aħħar mill-aħħar in-nies. Apart in-nies innoċenti li qed imutu fil-gwerra. Iva, ma kien is-sanzjonijiet kellhom effett. Definitivament fuq l-għoli tal-ħajja. Iżda hawnhekk iridu nagħmlu naqra deċiżjoni. Il-paċi veru, però għandek il-libertajiet. Għandek il-fatt li pajjiż indipendenti, sovran, bħal huwa l-Ukrajna ġie attakkat u daħlu Russja, daħal Putin u attakkom. L-Ukrajna li tmiss eżatt border mal-Unjoni Ewropea. Issa fejn tibda tajt imma li bħa jirbaħ. X'ħadd irbaħ? Jiena naħseb li l-ewwel ma rridu nagħmlu hija nfittxu l-paċi, personalment. U rridu naraw li nikkonvinċu li jekk inti kollok il-gwerra ħajbati kulħadd. L-Unjoni Ewropea fejn waqfet biex ikun hemm il-paċi fl-Ewropa. U issa għandna dawn il-snin kollha ta' paċi u naħseb li l-Unjoni Ewropea u rrid jekk ikunu qogħdin flimkien. Nimxu l-qoddim, stajna forsi. Ikun hemm affarijiet. Irridu ngħidula l-Russja. Isma', jekk int ħadd attakka. Il-biraħ tlula rajt mara badam led video mill-Ukrajina b'dem kisru l-appartament tagħha. Indescrivibbli, u da mhux umani, da mhux nies. X'ħajrbaħ billi għamel din il-gwerra. Il-gwerra ġib gwerra. Il-gwerra ġib mbagħad l-għoli tal-ħajja. L-għoli tal-ħajja ġiblek mbagħad nies li qed ibatu. U mbagħad il-faqar ikompli jikber. Honestly jirrebellaw, jista' jkun ukoll li ħadab qataqat jekk mhux ħansibu. Irridu naraw l-ewwel ikonna l-paċi u naħseb li anke di Putin irid jifhem li dik l-art mhix tiegħu u jrid joħroġ il-barra ħalli jkun hemm il-paċi. Sa xa jiġri jien ovvjament żgħir ħdejn dan kollu u naħseb li però lan ewlieni tal-Unjoni Ewropea għandha dejjem tkun li jkun hemm il-paċi. Punt ieħor li n-nies igergru fuq l-Unjoni Ewropea li kultant tindaħal wisq fuq issues interni ta' pajjiż. Bħal pereżempju l-abort, it-tassazzjoni, issa nafu li ħajjiġi 15% minimum u l-gvern jidher li għadu ma ħasibx di x'effett ħadħalli. Għax da jista' jkollok il-kumpaniji tal-gaming u financial services jgħidlek jiena 15% taxxa hawnhekk. U l-Italja, hemm l-Italja. Għax mhux ħanifranka dik l-ammont ta' taxxa li kont qed nifranka. Taqbel li hu għandha jkollha tal-poter jew daw l-affarijiet speċi jibqa' l-pajjiż individwali jieħu ħsiebhom. Jiena nemmen li d-deċiżjonijiet għandhom jittieħdu fil-livell l-isfel l-iktar possibbli. Ħanetik eżempju għana salalti. Anki hawn Malta, mhux il-gvern jieħu d-deċiżjoni, ma jekk jista' jkun il-Kunsill Lokali. U jiena nemmen fil-Kunsillu Lokali jingħataw aktar importanza. L-gvern bil-mod jispiċċaw l-Kunsillu Lokali. Għaliex għax irid il-poter fidejh. L-Unjoni Ewropea l-istess ħaġa. Le, jien ma nemmenx l-Unjoni Ewropea għandha jkollha l-poter imma li ninżlu fis-sussidjarjetà lejn il-pajjiżi. U jekk jista' jkun anke lejn ir-reġjuni, jekk jista' jkun anke lejn il-kunsilli lokali. Għaliex naħseb li d-deċiżjoni ta' Malta fil-qasam ta' taxxa, fil-qasam ieħor, Malta taf il-bżonn tagħha, issa tgħid li hemm fair competition, ma hemm fair competition jekk int għandek art. Ma tispiċċa qattu jien għandi biċċa gżira li għandi l-iktar highly densely populated fid-dinja bass. U bla riżorsi. U bla riżorsi. Ġifieri jiena naħseb iva, irridu nissalvagwardjaw ċertu drittijiet u ċertu affarijiet
partikolari, però jiena nemmen li dawk id-deċiżjoni għandhom jibqgħu fil-pajjiżi u issa sta Malta li nkunu b'saħħitna. Issa sta għalina li ma nċedux. Ninnegozjaw. Issa sta għalina li d-din hija xi ħaġa li għandha f'idejna u ma nitilfuwix. Issa sta għalina li mhux ħajtuna xi ħaġa biex għalqulna ħalqna untu għam xi ħaġa oħra, jien ma dalla fejt totalment ma naqbilx. Għaliex? Għaliex hekk għandna xi ħaġa li f'pajjiż qed taħdem. U ridna li qed taħdem. Osko, le, ila snin. Qed jaħdmu l-ħaddiema Maltin, qed jaħdmu żgħażagħ tagħna hemmhekk, qed jikru l-flettijiet tagħna, qegħdin imorru fil-lukandi tagħna, qed jużaw it-taxis u l-karozzi tagħna. Ġifieri, taħnu ekonomija għalina. U ċertu level ta' ħaddiema li jkollhom pagi tajbin, kif attenti jvoldu mhux. Mela, però minħabba wkoll il-gwerra tal-Ukrajna, jidher li donnu fl-EU hemm xi element ta' nies li jridu li l-Ukrajna tissieħeb fl-EU malajr. U xi pajjiżi oħrajn li fil-verità m'għandhomx l-istandards tal-Unjoni Ewropea sallu. Taħseb dan hekk jiġri però ħajri ta' pajjiżi oħrajn li taw ilhom xi 20 sena jistennew biex forsi jidħlu fl-Ewropa fosthom anke Turkija kienet kellha ħsieb li tidħol. Ma taħsebx li tista' tintuża skuża mbagħad fis-sens. Apparti hemm pajjiż ġo konflitt li ma tistax tista' ddaħlu ġol Ewropa. Imma għax tispiċċa għax is-sitwazzjoni tal-Ukrajna hija partikolarissima. F'Ġunju tas-sena li għaddiet l-Unjoni Ewropea jew il-mexxejja kollha inkluż ta' Malta kienu qablu li l-Ukrajna tkun kandidat pajjiż kandidat tal-Unjoni Ewropea. Issa l-proċess biex tidħol huwa differenti huwa bbażat fuq mertu, eċetera, eċetera. Il-Turkija li semmejt inti wkoll li proti ħareġ ukoll il-Parlament Ewropew is-sena l-oħra qal li isma' fit-Turkija hemm żewġ affarijiet li għadhom mhumiex tajbin ħansejħulhom dak il-mod. L-ewwel ħaġa u ġibta ħalli naqra eżatt hemm bżonn ta' aktar kooperazzjoni fil-politika tal-affarijiet barranin u s-sigurtà tat-Turkija. U t-tieni waħda hija li ma kienx hemm titjib fil-libertajiet fundamentali u d-demokrazija u s-saltna ta' dritt tat-Turkija. Jiġifieri inti tista' l-Unjoni Ewropea tibda tiffokalek fuq il-pajjiż u tibda tgħidlek hawn din u hawn din u hawn din iesa. Minnaħa l-oħra l-Ukrajna llum isa qed kollha l-bandiera tal-Unjoni Ewropea li jekk jiġi xi ħaġa lira jse tiġi ħaġa l-Unjoni Ewropea. Rajna Roberta Metsola għal diversi drabi u anke l-Parlament Ewropew f'relazzjoni kważi viċina ma l-Ukrajna u rajna wkoll numru ta' personaġġi ewlenin mill-Ukrajna jmorru fil-Parlament Ewropew, eċetera, eċetera. Mela, x'qed naraw li qed nagħtu tama l-poplu Ukren li dan mhumiex waħedhom. Il-verità hi li jista' jkun li hemm min qed jaħseb li jekk ir-Russi jirnexxilhom jibdew jeħdilin fl-Ukrajna u mbagħad jibdew jersqu lejn l-Unjoni Ewropea ħad tikber il-problema tal-Unjoni Ewropea. Issa jekk imbagħad l-Unjoni Ewropea tiddefendi ruħha tidħol in-NATO, ħafna problemi, l-Amerika. Spiċċaw għal ħares fi-gwerra. Mela, mhux hekk ftit ilu Ursula von der Leyen u Macron intaqgħu wkoll mal-President Ċiniż, fejn ovvjament iċ-Ċina llum nafu li di saret superpotenza li ħadd ma jista' jinjora iktar. U provaw jikkonvinċuhom biex jieħdu l-istent tal-Ewropa u l-Amerikani fuq ir-Russja, però donnu fallilhom għax il-President Ċiniż qallhom speċi aħna naħdmu għal paċi biss u ma nindaħlux fi gwerer ta' ħadd ieħor. Taħseb li però ovvjament żbalja Putin li invada l-Ukrajna, imma fl-istess ħin hekk ħanibqgħu bħala Ewropa ħalli finsammu gwerra u nibagħtu armi u paċi qatt. Donnu ċ-Ċina jridu jagħmlu xi forma jekk jista' jkun issir paċi għax fl-interess ta' kulħadd. Imma jisu l-Ewropa darbem dik il-fazzjoni li paċi ma jridux donnu. Jekk wieħed jidħol u janalizza naqra ċertu interessi u kont tqgħod attent kif titkellem ħabba Le għadu min jaf xemm u x'ikun hemm u x'ma jkunx hemm. Imma naħseb li il-mod kif qed tħares l-Unjoni Ewropea u ċ-Ċina u pajjiżi oħrajn jien forsi anke l-Indja huma differenti. Għaliex naħseb li l-invażjoni fl-Ukrajna hija too close at home mal-Unjoni Ewropea. U allura naħseb li meta inti qiegħed naqra l-bot ma tħossokx daqshekk medded daqskemm tħoss tal-Unjoni Ewropea fi ċirkostanza
tal-lum, ġifieri kif titlaq mill-Ukrajna titmiss mal-Polonja u titmiss mal-Ewropa u nibqgħu sejrin fil-problemi. Naħseb li hemm x'taħdem b'mod internazzjonalment u hemm ħafna aspetti diplomatiċi li jridu jerġgħu jisom jiġu. Fl-istess laqgħa wkoll tqajmet l-issue ta' Taiwan li ovvjament dik hija periklu wkoll. Periklu ieħor. Ovvjament jidher li ċ-Ċiniżi huma dijalihom parti miċ-Ċina. Taħseb li hu però jekk ukoll jisaħat qod paċ ħafna fuq l-issue ta' Taiwan, jista' jkun li ċ-Ċina wkoll iktar titbiet minnha u tkompli tingħaqad ma' Russja. U ħan nispiċċaw fin-nofs aħna minn kollhom kien speċi li jisu ħadd ma jrid jaħdem magħna. Ara, ir-relazzjonijiet bejn l-Unjoni Ewropea u ċ-Ċina nien naħseb li f'dawn l-aħħar sentejn ma marrux il-qudiem ma naħseb marru aktar lura. U allura naħseb li meta wieħed jifhem ukoll dak li ġara mill-pandemija u anka minn dak li tiġi Russja u l-Ukrajina, naħseb l-Unjoni Ewropea talmet li inti ma tistax tiddependi fuq pajjiż partikolari għal numru ta' affarijiet. Dik qabel naħseb kulħadd. Allura rridu niddiversifikaw. Allura jiena naħseb li fil-konfront ta' Ċina l-Unjoni Ewropea tista' tnaqqas id-dipendenza tagħha, imma naħseb li tittamilha b'mod ħafna intelligenti. Issa jiena nifhem li dawn l-affarijiet mhumiex faċli, dawn l-affarijiet iridu konsultazzjoni anke ma' numru ta' pajjiżi kbar, Ġermanja, Franza, li affettwaw. Ġifieri inti ġeneralment tara l-Unjoni Ewropea tmur titkellem imbagħad anke tara Ġermanja, Franza, l-Italja li jidħlu wkoll f'ċertu diskussjonijiet anke għaliex huma wkoll jiffurmaw parti mill-iktar pajjiżi kbar fid-dinja u jiddiskutu anke f'laqgħat apposta lihom. U allura naħseb però li s-saħħa tal-Unjoni Ewropea trid tidher iktar u tifhem iktar li ma jistax ikun li il-kobor ta' pajjiż bħal Ċina, il-kobor ta' pajjiż bħal Russja, il-kobor ta' pajjiż ngħid anke bħall-Indja li affettwalek il-ħin kollu apparti l-Amerika, li affettwalek il-ħin kollu dak li qed jiġri, l-Unjoni Ewropea tifhem fejn tittasal. Issa hawnhekk jiena nagħmel punt ieħor. Kemm huma influenti dawn in-nies fuq l-Ewropa llum? Ġifieri ejja nifhmu li l-invażjoni jew inkella dħul ta' numru ta' nies fl-Ewropa għaliex iridu jfittxu futur aħjar, jista' jisfatwa wkoll il-futur tal-Ewropa. Żgur, bla dubju, aħna minna ħatta Demographics Malta diġà rajni, f'10 snin dak kważi ġew l-istess nies. Hekk tal-aħħar li. Allura naħseb li anke hawnhekk wieħed irid janalizza u irid jifhem x'futur irid tal-Unjoni Ewropea. U jiena naħseb wieħed mill-aspetti importanti li rridu nifhmu hija li aħna differenti mill-Indja, aħna differenti mill mhux hekk għandek twemmin kultura kollox. U għana rridu naraw il-welfare state tagħna, il-mod kif aħna l-ħaddim tagħna, il-mod kif aħna l-pensjonanti tagħna, il-mod kif aħna bnejna l-Unjoni Ewropea kollha flimkien, dak il-welfare state tagħna li huwa differenti minn tal-pajjiżi l-oħrajn kbar, jżommna uniċi minn ħadd ieħor. U allura se rridu naraw li anki dak li nipproduċu aħna, anki dak li tagħmel l-Unjoni Ewropea, anki l-qasam tax-xogħol fl-Unjoni Ewropea ikkun karatteristika wkoll tal-Unjoni Ewropea li jkun differenti minn ta' pajjiżi oħrajn kbar. Mela, bħala kandidat għall-elezzjoni tal-MPs, x'inhu huma l-proposti li inti kieku ħatressa u liema direzzjoni se tkun hekk tiġi elett? Batlek ftit fuq issa, jiena l-aspetti li jiena għandi ħafna qalbi huma l-aspett soċjali, il-politika soċjali Ewropea, li ttieħdok f'diversi oqsma, inkluż pensjonijiet, inkluż il-ħaddiema, u fosthom id-drittijiet tal-ħaddiema. Issa jiena kif għadlek fil-bidu ta' din l-intervista jiena Vice President tal-ħaddiema tal-Partit Popolari Ewropew li naqbdu diversi temi, diversi issues, u naraw li drittijiet tal-ħaddiema fl-Unjoni Ewropea jibqgħu b'saħħithom mingħajr ma nitilfu l-kompetittività tagħna. Li jekk inti għandek ħaddiem li qed jaħdem Malta u ma jaħdem lek Franza,
u mar jaħdimlek il-Ġermanja. Din jekk tħallas l-NI tiegħu, jekk tħallas għall-pensjoni naraw li dan wara li jispiċċa mill-età tiegħu li jaħdem ikollu l-inkam neċessarju biex hu jibqa' miexi fil-ħajja tiegħu tal-familja tiegħu. Ġifieri jiena l-aspetti li rrid naħdem dwaru fl-Unjoni Ewropea prattikament l-iktar huma tnejn. L-aspett soċjali u l-aspett tal-ħaddiem. U l-aspett tal-ħaddiema jien ma narax biss mill-aspett li jien naħdem miegħek, imma anke inti li tħaddem lili. Ħaddim daqsijek mhux iktar minni. Għaliex jiena mur id-dar wara li nagħmel fil-baga. U l-oħrajn jifqgħu moħħhom. Bħalma teachers li jgħidu xi teachers għandhom pereżempju il-vaganzi, veru. Jagħmlulek is-sitzijat tax-xogħol tagħhom meta għandek imma mbagħad idu jippjanawlek il-lezzjonijiet. Le, minnu teacher serju għandu xi jagħmel. Allura jiena nifhem wkoll anke min ħaddem, ġifieri jekk inti għandek businessman li għandu mhux l-10 imma l-eluf tal-euro investiti ġo dik il-kumpanija. Dak mhux ħaddiem. Hawn rabat id-dar tiegħu. Hawn rabat id-dar. Hawn min kellu problemi kbar relatati anke mal-Covid li kellna dan l-aħħar. Aħna żorna kumpaniji u morna dawn l-aħħar 4 ijiem anke mal-ħaddiema u ntqajna ma' min imexxi dawn ħaddiem jgħidlek isma' jiena kelli kumpanija f'post barrani aħabba l-Covid. Daw għalqu, ma għamilux lem, issa il-materjal, l-equipment. Ma tistax terġa' żuraħ. U allura jiena naħseb aħna rridu ngħinu lill-ħaddiema u naraw iva lill-ħaddiema tagħna ikollhom laqgħu kundizzjonijiet u naħdmu fuqhom. Però rridu ngħinu wkoll lil min jinvesti biex joħloq ix-xogħol. U għaw fejn irridu, u din importanti, għaw fejn irridu naħdmu Melkin fejn inti li inti businessman serju u tikkompeti ma' minnu korrott. Ma tistax. Tistax. Dik, irridu naraw kif kważi neliminaw dan il-pajis. Inti u jien nikkompetu għal min għalek għal juħu tender tieħdu. Imma mhux għax inti xaħħam minn wara u xaħħam minn naħa l-oħra, ġifieri aħna jiena fil-ġranet li ġej ħanerġa' naqbad u ħanitkellem. Pereżempju, forsi ħafna nies insewwa. Għax jgħaddu minna tal-Marsa, tiftakar tmorru il-Marsa u taraw dawk il-ħafna toroq. Ejja niftakru li hemmhekk għandna każ li tinvolvu koll l-Unjoni Ewropea x'kien hemm fondi tal-Unjoni Ewropea. Fejn xi ħadd lillum qiegħed akkużat bil-qtita tifni Karwana Galizja mar fuq min qiegħed jitfa' l-proġett biex jitieħ 2 miljuni. Jekk hu jirbaħ il-kuntratt u Alla jbierek rebħu da. U Alla jbierek imbagħad wara, dik mhux biżejjed dan li din il-kumpanija li kienet ħadd falli, għad falliet. Ġi businessman Torki ħolli għad fajn serju, imexxi l-Freeport, u kollha ma' nies oħrajn, għallhom jieħu over. U kompla, u saru l il-proġett. Li ħorġi batlu email, għallu dak il-10 miljoni ħattihom li inti. Ekta. Allura rridu nifhmu ġo dan il-pajjiż li ma tistax inti tkun fair u toħloq ix-xogħol u tkun businessman serju u tkun ħaddim serju jekk kemm il-darba għandek dawn l-affarijiet tax xejn mhux xejn li kulħadd iħallas minn taħtu jagħmel. Ġifieri jiena nemmen l-Unjoni Ewropea irridu naraw li iva tibqa' tiffoka fuq il-ħaddiem u drittijiet tal-ħaddiem. Irridu nkomplu noħolqu x-xogħol fl-Unjoni Ewropea u rridu naraw li fl-Unjoni Ewropea ikun hemm xogħol ta' kwalità li jibda jitla wkoll f'livelli ta' xogħlijiet li llum m'għandniex. Jew inkella llum irridu nkomplu nżiduhom. IT, gaming, irridu naraw li nkomplu għandna pereżempju aħna ftit jitkellmu dwar di, jiena għandi ħabib tiegħek kombinazzjoni għaddem hija l-European Space Agency. Għandna aġenzija li tgħidli x'għandha x'taqsam di. Pagi tajbin għal-ħaddiema. Pagi tajbin. Imma dawn jistgħu wkoll kapaċi u tip ta' xogħol il-qudiem li aħna llum m'għandniex. U allura anki hemm irridu naraw li noħolqu xogħlijiet li jkunu ta' kwalità u li l-ħaddiem Malti u Ewropew ikun ovvjament ta' livell qawwi. U mbagħad ovvjament meta ngħid aspett soċjali li naħu l-faqar. Li naraw li jiena ma nistax nifissa ma nafx meta din ħadd intrebaħ imma li jkollok in-nies kemm f'Malta jorqdu fit-toroq. U anka fl-Unjoni Ewropea da. Le, tal-biża ma tagħmlu ċertu pajjiżi speċjalment. Irridu ndaħlu mentalità fi sħabna Ewropea u fil-Gvern Malti. Lillu 2023-2024 ma jkollokx nies Melkin jorqdu mal-art. La jemma ta' nara l-budgets kemm ta' Malta u kemm ukoll tal-Ewropa dawk il-biljuni u triljuni. Enormi. U ma ħsibx fejn traqqat in-nies. Inkredibbli. Gbar. Xi ħaġa kera. L-aħħar domanda għandek xi appell li forsi tixtieq tagħmel poplu Malti biex pajjiżna fl-aħħar mill-aħħar ikun aħjar ġo l-Unjoni Ewropea?
Kulħadd irid jagħti s-semmi. L-appell tiegħi huwa biex jivvutaw. Ovvjament. Fl-elezzjoni ta' Inkella ma tkunx tista'. Mhux dan li ġej ma sena d-dieħla. Għaliex ovvjament irid ntellaw rappreżentanti tagħna fl-Unjoni Ewropea. Issa jiena nemmen li iva ir-rappreżentanti tagħna ħallew impatt u tkellmu fid-diversi istituzzjonijiet Ewropej. Jiġifieri jiena insemmi meta Simon Busuttil kien fl-Unjoni Ewropea, membru Parlament Ewropew, ħalla effett. Illum David Casa wkoll bħala persuna li kien ukoll fit-tmun biex iġi pakkett soċjali għad diversi pajjiżi ħalla effett. Illum Roberta Metsola, President tal-Parlament Ewropew, qed inħallu effett. U allura jiena naħseb jekk anke fis-soċjalisti ħallejna effett, ovvjament jiena nixi iktar mill-soċjalisti u nixtieq narhom iktar involuti, bħalma involuti aħna b'konvinzjoni fl-Unjoni Ewropea. Allura ħaġa naħseb irridu nemmnu fl-Unjoni Ewropea. Naħseb illum ftit nies jaħsbu li l-Unjoni Ewropea ma ħallitx riżultati pożittivi f'pajjiżna, però irridu nkomplu dawk il-flus li ġejjin mill-Unjoni Ewropea inniżluhom għal livell aktar tan-nies. U rridu nġibu l-Unjoni Ewropea ħafna iktar viċin in-nies. U naħseb jekk għandi xi ħaġa li nista' nikkontribwixxi hija biex iva inġib l-Unjoni Ewropea viċin il-poplu Malti Wawċi. U allura naħseb li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin inkun nista' iktar iva min għandu diffikultajiet ta' kif taħdem l-Unjoni Ewropea jew ta' kif nistgħu nkunu iktar viċin l-Unjoni Ewropea jew tal-fondi Ewropej, kif nistgħu nutilizzaw l-eluf jina kważi miljoni ta' flus li għan fl-Unjoni Ewropea. Jew żgħażagħ Maltin jitilgħu jagħmlu studji tagħhom fl-Unjoni Ewropea. Naħseb iridu niffaċilitawlhom dan il-proċess, għandna l-mezzi kif nagħmluhom u jiena naħseb lest nkun ukoll ta' bridge biex dawn affarijiet ikun jistgħu jsiru. Nirringrazzjak ħafna tal-li għajt l-istedina tagħna kien programm interessanti ħafna u sas-sena d-dieħla jkollna aktar ċans niddiskutu. Nirringrazzja t-telespettaturi tagħna tal-li kienu magħna u nappella biex il-ġimgħa d-dieħla jerġgħu jkunu magħna. Grazzi ħafna.